Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield ħabbar li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin ser jibda jżur lokalitajiet madwar Malta u Għawdex biex jiltaqa' ma' residenti u jisma' direttament it-tħassib u s-suġġerimenti tagħhom dwar is-sigurtà u l-ordni pubblika. Qal li lan huwa li jsaħħaħ id-dialogu bejn il-komunitajiet u l-awtoritajiet u li jinstabu soluzzjonijiet għall-isfidi li jiffaċċjaw il-lokalitajiet. L-aħbar ingħatat waqt ċerimonja fid-depo tal-Pulizija illi matula nħatru 18 ispettur ġdid, fosthom 7 il naqdu fil-korp minn barra wara li ssodisfaw il-kwalifiċi akkademiċi meħtieġa. F'messaġġ dirett lill-ispetturi huwa qalilhom li mġibtom se tirrifletti fuq il-korp kollu u li s-suċċess tal-korp ma jiddependix biss fuq il-liġijiet li jinforza iżda wkoll fuq il-kwalità tat-tmexxija. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà appellalhom biex f'ħidmietom dejjem ipoġġu lin-nies l-ewwel. Fakkarhom biex iżommu quddiem għajnejhom lill-vittmi tal-kriminalità, il-familji, in-negozji u l-komunitajiet li jistennew servizz professjonali u empatiku waqt li jagħtu importanza lil benesseri tal-kollegi. Fl-istess ċerimonja naqdu wkoll mal-korp 27 Police Patrol and Community Support Officers ġodda biex ikomplu jsaħħu l-preżenza tal-pulizija fil-komunitajiet. Il-Ministru qal li dawn ser ikunu il-wiċċ tal-korp fil-lokalitajiet u li l-paċi pubblika tinbena wkoll bil-preżenza u relazzjoni ta' fiduċja man-nies. Il-Kummissarju Gafà fakkar li l-introduzzjoni fl-aħħar xhur tal-Police Patrol and Community Support Officers tiforma parti minn viżjoni fit-tul biex jinbnew komunitajiet aktar siguri permezz ta' preżenza aktar viżibbli u miżuri proattivi li jirrispondu għal ħtiġijiet tan-nies.